Il-living will hija xi ħaġa tajba għaliex tagħti kjarezza u anke possibilità li hija aċċettabbli fit-tagħlim nisrani, fis-sens li ħadd mhu obbligat jissottometti ruħu jew jaċċetta terapija inutli. L-Arċisqof Charles J. Scicluna għal dan f'intervista fuq l-RTK meta mistoqsi dwar l-introduzzjoni tal-abbozz tal-liġi mill-Gvern li se jwassal biex persuna jkollha dritt li tagħżel x'tip ta' kura jew trattament ma tkunx tixtieq f'każ ta' kundizzjonijiet gravi li minnhom ma tkunx tista' tirkupra. Nhar it-tnien li għadda segretarju parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg ħabbret it-tnedija ta' dan l-abbozz li se jistabbilixxi qafas ta' direttivi mediċi avvanzati li wkoll jeżistu diġà f'bosta pajjiżi avvanzati. Buttigieg aċċennat li l-liġi li sabet l-appoġġ ukoll tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM se sservi biex issaħħaħ ir-relazzjoni bejn it-tabib u l-pazjent. L-Arċisqof esprima l-qbil tal-Knisja biex persuna tkun tista' tirreġistra x-xewqa tagħha ma' notar dwar x'tip ta' kura u trattament li ma tkunx tixtieq. U ġab eżempju bil-Papa Ġwanni Pawlu II meta għadda minn esperjenza personali simili u għażel it-triq li ma jibqax jieħu terapija. L-esperjenza ta' Qaddis San Ġwan Pawlu II minnhom meta għamlulu farret fi Grizmej u kienu jittitomoħ bil-pajp minn Grizmej, minnhom kif seta għalilhom bl-aħħar nifsijiet ħalluni mmur fid-dar ta' missieri. Allura hemm għażliet li huma ħafna Kristjani, ħafna li jiena l-mediċina enitni sakemm setat imma mbagħad m'hemmx għalfejn nagħmlu dak li huwa akkaniment terapeutiku. Irrimarka l-fatt li persuna tesprimi ruħha li tixtieq tevita terapija inutli u wkoll skont it-tagħlim tal-etika u l-morali nisranija. Aħna nsibuha aċċettabbli ħafna minn dejjem li ħadd mhu obbligat jaċċetta akkaniment terapeutiku, mediċina jew terapija li mhux se twaslek għal fejqan, qed tawwallek il-ħajja inutilment u forsi anke iżidlek id-batija.